Kaos qawwi ħakem il-Gżejjer Maltin matul il-jum tal-erba beluf ta' familji spiċċaw ma kinux jafu għandhomx jibdew isegwu l-iskema tal-ġbir ta' skart organiku jew joħorġux il-Borża Sewda. Dan meta l-iskema daħlet fis-seħħ fil-31 ta' Ottubru minkejja nuqqas ta' konsultazzjoni u pjanar mill-Gvern biex din is-sistema titħaddem mingħajr intoppi. Diversi persuni li tkellmu ma' Net News innutaw l-ammont kbir ta' Boros Suwed li matul il-jum baqgħu jidhru fit-toroq għal diversi sigħat, oħrajn sabu postom fejn xi skib fil-qrib. Dan seħ minħabba li l-kolletturi tal-iskart kellhom direttiva biex iwaħlu sticker fuq kull Borża Sewda li jsibu biex suppost il-familji jkunu informati li din ma kellix tinħareġ l-erba'. Iżda dan il-fatt ħoloq diffikultajiet tal-familji. Ħafna ma kinux jafu se jagħmlu bil-Borża Sewda u rrikorrew għand il-kunsill lokali tagħhom bit-tama li jkollhom xi forma ta' gwida. Ittamaw li forsi l-kunsill għandu ftit aktar informazzjoni mir-residenti, iżda ma kienx il-każ. Bosta sindki, segretarji eżekuttivi, kunsillieri lokali u impjegati fil-kunsilli ikkummentaw fuq Facebook dwar kif il-kunsilli lokali spiċċaw ħalsu għall-aġir tal-Gvern li lanqas ikkonsulta xejn magħhom dwar l-iskema. L-aġla waslet biex il-kunsilli qed ikollhom isolvu l-problemi li ħoloq il-Gvern. Fosthom is-Sindku Laburista Sara Ġus Saliba mart il-kandidat Laburista l-Parlament Ewropew Alex Saliba li sejħed din is-sitwazzjoni bħala fjask għax tibgħat l-emails u lanqas iwiġbuk. Dan fil-waqt li konfermat li anke l-Kunsill ta' Ħażebbuġ għandu din il-problema batta residenti qed imorru rrabjati. Minnaħa tiegħu is-Sindku Laburista tal-Fgura Pier Dalli qal li mhux sewa residenti li l-Gvern l-ewwel għamel rebus u mbagħad ir-residenti intalbu jiġbru l-kontenitur minn Marsa Skala jew ta' Qali. U danu ta' disappunt għal Dalli għal mod kif uħud minn residenti ġew stmati mill-Wejserf. Tenna l-imbagħad bil-wiċċ tos kollu ir-residenti li ċemplu ntqalilhom biex iċemplu lill-Kunsill Lokali. U dan meta l-awtoritajiet iltaqgħu mal-kunsilli darba biss, bil-bqija daqs li kieku lanqas biss jeżistu fil-mappa. Persuni oħrajn b'esperjenza fil-ħidma tal-kunsilli lokali bħall-eks kunsillier Laburista tal-Fgura John Anthony Azzopardi qal li dak meħtieġ kien pjan fit-tul u mhux sempliċiment ifaqqgħu data mingħajr l-ebda pjan. Ma dawn ingħaqdet ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali l-AKL li fis-qarrija firmata mill-President Mario Fava ukoll esprimiet ir-rabja tagħha għal mod ta' kif sar il-proċess qabel it-tnedija ta' din l-iskema. Qalet li dan wassal għal ħafna pressjoni bla bżonn fuq il-kunsilli lokali u l-ħaddiema tagħhom. L-AKL notat li l-kunsilli qatt ma kienu konsultati qabel ma ttieħdu d-deċiżjonijiet dwar il-mod ta' tqassim. Komplit li tqassim kellu jsir minn kuntrattur imqabbad apposta u la darba l-kontenitur qatt ma wasal għand diversi familji dawn jispiċċaw ma jisseparawx l-iskart. L-AKL tenniet li l-kunsilli m'għandhom l-ebda ħtija li l-kontenituri ma tqassmux lil kulħadd. Il-konsultazzjoni kellha ssir qabel tittieħed kwalunkwe deċiżjoni u dan għandu jibda japplika għal kull entità jew dipartiment tal-Gvern meta u fejn ikun hemm talba l-assistenza tagħhom. Jekk le, wieħed m'għandux jistenna li l-kunsilli jispiċċaw qishom il-customer care tad-dipartimenti temmet tgħid l-istqarrija.